Aktar ma nikbru, aktar nużaw lingwaġġ sofistikat. Imma dan ma jfissirx li l-lingwaġġ ta' tfal ma fihx il-faxxinu tiegħu. It-tim tal-Ilsienna tkellem ma' Psaila u Dorianne Bartolo dwar kliem it-tfal. Missieri prattikament li beda jagħmel kien li minn dak li kien jafu prattikament milli kien sema fit tfulitu. U minn forsi kliem ieħor li kien jisma' minn xi ħbieb tiegħu jew minn nies oħra, kien qiegħed jiġbor dan il-kliem tat-tfal biex eventwalment xi darba ikun jista' jsir studju dwaru. Ġabar madwar 30 kelma, hemm minnhom li ftit li xejn nafuhom u hemm minnhom li ngħid għalija jiena lħaqthom ukoll jintużaw fi żmieni. Bħal pereżempju meta ngħidu kelb ngħidulu wuwu u ż-żiemel ngħidulu tuttu u l-qattus ngħidulu pejxu. Daw kollha il-ħaqthom ftit jien, imma eżempju mbagħad bħal il-kelma tsirzu għall-laħam dika jiena ma lħaqtix. Kien hemm ukoll eżempju ilaqtu żewġ kelmiet f'daqqa, eżempju ċiċċibeqqi, ġifieri joqgħod bil-qiegħda imma qoqgħod kwiet. Għal xi ħaġa li tixal jew sabiħa jgħidula xejxi. Kien hemm dan il-kliem li huwa sempliċi, kollu qisu għandu ritmu, maqsum qisu f'żewġ sillabi, wu, tuttu, pej, xu. Kollu maqsum f'dawk iż-żewġ sillabi, kważi kollu l-istess. U kienu jgħiduh l-tfal biex għat-tfal tkun iktar sempliċi biex tiflok tgħidlu kelb jew żiemel għax tkun twila il-kelma. Kienu iktar jużaw daw il-kliem biex ikunu iktar sempliċi ma' tfal. Bekk jgħidulu il-kliem ta' tfal. Meta jiena kont dan istudja il-Malti, deċidejt illi nagħmel studju fuq tifla ta' 6 snin u nanalizza l-lingwaġġ tagħha. Mill-istudju li għamilt bdejt nara li din it-tifla minkejja li kienet għandha biss 6 snin bdiet taraf kif għandha titkellem u skont il-min qiegħda tkellem. Pereżempju, minn dejjem kienet taf li jiena qed nistudja l-Malti u nħobb daqsxejn il-Malti iżjed. Allura kienet tagħmel sforz biex lili tkellimni b'Malti li għalija kien l-aħjar tip ta' Malti li tista' titkellem bih. Meta mbagħad kienet titkellem ma' huwa jew waħedha kienet tuża daqsxejn iktar l-Ingliż. Allura bdejt innota li meta tkun konxja ta' kif għandha titkellem, tuża iktar il-lingwa Maltija. Meta mbagħad lanqas tkun taf minn hemm madwarha jew tkun qed tindirizza lil huwa li forsi għadu ma jafx daqsxejn id-dettalji fil-lingwa, tagħżel illi titkellem bl-Ingliż. Barra minn hekk innotajt li meta tistaqsi l-mistoqsijiet, kienet tagħmel intonazzjoni tajba ħafna tal-Malti u intonazzjoni tajba ħafna bl-Ingliż minkejja ħafna drabi. Aħna l-Maltin meta nitkellmu bl-Ingliż l-intonazzjoni tagħna tkun iktar għala Maltija. Barra minn hekk bdejt innota illi it-tifla kapaċi ħafna tagħmel dak ngħidulu code switching. Kienet taqleb għal Malti u għall-Ingliż skont il-bżonn li ssib. Apparti minn hekk imma xorta kienet tuża xi kliem bl-Ingliż avolja għandna kliem għalih bil-Malti, però x'aktarx persi kienet għadha żgħira ma kienx taraf jew taf x'liema kliem imur fil-lingwa imqabbla miegħu. It-tfal jħobbu jużaw daqsxejn kliem partikolari li qed ninnota ħafna anki f'dawn l-aħħar snin illi qed jippronunzjaw il-pronom memus HA fl-aħħar, allura jagħtu ħoss ta' H pereżempju. Ninnota wkoll li jibqgħu jużaw ħafna kliem bl-Ingliż avolja m'hemmx il-bżonn li jsir hekk. Barra minn hekk jużaw ħafna il-kliem bl-Ingliż meta qed jgħidu l-kuluri jew meta qed jgħidu n-numri jew anke l-ġranet tal-ġimgħa. Xi ħaġa li fil-verità ninnotaw anke fl-adulti. Ninnota li ħafna drabi ħaltu ħafna bejn il-Malti u l-Ingliż, allura jużaw dak li ngħidulu l-Malti Ingliż imħallat. Ninnota wkoll li qed jgħidu ħafna frażijiet iktar milli sentenzi twal, anke forsi minħabba l-għaġla komunikazzjoni bit-teknoloġija li qed jużaw illum il-ġurnata. U anke ninnota li jirrepetu xi frażijiet anke biex jagħmlu enfasi.
Però ninnota ħafna drabi li l-sentenzi m'għadhomx daqshekk komposti, imma tikunu daqsxejn konċiżi mhux ħażin fi kliemhom. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.